Tim Simon kisser partit, missejna l-iħsew, tal-mistħija, tistħi tgħid li int nazzjonalist. Dan huwa wieħed mill-messaġġi li ġew illikjati minn grupp tal-kandidat tal-Parlament Ewropew Frank Psaila li minkejja l-appoġġ kbir li kellu mill-magna tal-Partit baqa' ma telax. Nies mill-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delia waħlu fil-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busutill għat-telfa li ġarrab il-Partit. Il-messaġġ f'dan il-grupp inkiteb minn partitarju tal-fazzjoni tal-Kap Adrian Delia. Il-messaġġ intbagħat meta sar magħruf li l-Partit immexxi minn Delia ġarrab telfa kbira fl-istorja u tilef it-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. F'dan il-grupp Psaila qal lill-partitarji nazzjonalisti li appoġġjaw lilu u lil Delia li ma ġiex elett. Partitarju ieħor mill-fazzjoni ta' Delia qal li llum Simon Busutill u dak l-għaref David Take rebbieħa għax ġew eletti Roberta Mezzola u David Casa. Filwaqt li partitarju ieħor fil-fazzjoni ta' Delia qal li dan ir-riżultat huwa daqqa oħra għal Kap. Dan kollu jindika li dawn l-elezzjonijiet komplew joħolqu aktar inkwitu qasma fil-Partit Nazzjonalista. Bil-fazzjoni ta' Delia twaħħal fil-fazzjoni ta' Simon Busutill għat-telfa storika li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li l-fazzjoni ta' Simon Busutill qiegħda twaħħal fil-fazzjoni ta' Delia li wassal lill-Partit Nazzjonalista għall-ikbar telfa. Saħansitra meta kien hemm l-ewwel indikazzjonijiet ta' riżultat, il-fazzjoni ta' Simon Busutill bdiet twaħħal karti mal-każini tal-Partit Nazzjonalista fosthom ta' San Pawl il-Baħar, Ħalbalzan u Iswieqi, blajta jixraq ilna aħjar nazzjonalisti. L-istess nies waħlu wkoll poster b'ritratti ta' meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-glorja u kitbu l-messaġġ We deserve better nazzjonalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.